konferma oħra illi ħadd ma jista' jaħdem ma' Roberta Bela. Tista' tgħaddi? Issemmix Robert. Le. Għax nivvonta. Iva ħalli fejn. Għax nivvonta mbagħad, qed ngħidlek. Kienu dawn il-kliem eżatti illi semgħu it-telespettaturi ta' Super One il-ħamis filgħaxija prime time. Mit-tifel tal-eks Ministru Laburista u eks Kummissarju Ewropew Helena Dalli, Luke Dalli. Luke Dalli, illi huwa magħruf bħala preżentatur fuq is-Super One, kien mistieden fil-programm Grilling fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista, fejn ftit mumenti qabel ma bdiet l-intervista tiegħu nistema' jgħid lill-preżentatriċi biex ma semmilux lil Robert għaliex jivvomta. ċoe jaqla kull ma għandu fuq l-istonku. Jiena ħan nidħol unpoġġi? Iva ħanejdlek inx inti tħol Mark tin il-ħin. Jekk kienet ċirajna nixalulu qabel joħroġ. Ejwa, xi tfarra. Proset, mela tlaqna. Inti ħassegwi dak li batli? Ija, u ħanżid biċċiet. Ħalli tista' tgħaddi? Issemmix Robert. Le. Għax nivvonta. Iva ħalli fejn. Għax nivvonta mbagħad, qed ngħidlek. Tista' tgħaddi. Isem kuljum u età. Luke Dalli, 36 sena. Kollha tiegħi. Lesta l-grilling? Fidejk. Mulebda sigriet li Luke Dalli li jiġi mill-klikka ta' Joseph Muscat u l-mexxej tal-Labor Roberta Bela ma jarawx għajn. Dan wara numru ta' sitwazzjonijiet xprunati minn Bela fil-konfront tal-familja Dalli. Biex issa sorsi qrib il-Prim Ministru qed jgħidu li jekk Luke Dalli għandu problema b'Roberta Bela kull mandu jagħmelu li jitlaq mill-ħafna retainers illi għandu mal-gvern fi kliem sempliċi id-diversi kuntratti illi għandu. Lura f'Settembru li għadda Luke Dalli kien tqaċċat minn fuq is-Super One mill-klikka ta' Roberta Bela meta l-programm mawla ingħata lill-eks uffiċjal tal-komunikazzjoni Ronald Vassallo. B'Dalli permezz tal-medja soċjali tiegħu jispjega illi ġala darba ikun hemm iċ-ċirkustanzi ġusti illi jirritorna huwa jagħmel dan. Propju ftit jiem wara Dalli ħabbar ukoll illi jommu l-eks Ministru Laburista Helena Dalli kienet qed tiġi medda kif irċivit droga u anka ittra fuq l-adba tad-dar tagħha. Bil-familja Dalli tirrapporta lill-awtoritajiet iżda wara xhur sħaħ ma sar xejn sakemm l-aħbar ġiet żvelata mill-Gazzetta Il-Mument. Aparti minn hekk is-sitwazzjoni saħħnet sew meta r-raġel tal-eks Ministru Dalli, Patrick Dalli, stqarr li saru maniġġi minn żewġ diriġenti għolja tal-Partit Laburista fil-ħatra ta' President ta' Malta, illi għalija kienet qed tissemma l-istess Dalli, mossi illi kienu deskritti mir-raġel tagħha bħala attakk faxxist mill-Laburisti. Intant il-programm Grilling li ġie mxandar fuq One il-ħamis filgħaxija kien għaddej ukoll live fuq il-paġna ta' One fuq Facebook. Iżda malli ndunaw dak illi kien qed jiġi mxandar dan tneħħa fost paniku sħiħ fil-binja ta' Super One. Dan il-programm tniżżel ukoll mill-on demand ta' Super One u reġa' it-tella editjat din id-darba mingħajr il-kummenti tal-Avukat Dalli. Kienet news li tard bil-lejl żvela l-filmat ta' Luke Dalli innissel dan il-kliem. L-Avukat Dalli issa qed jgħid li kienet jirreferi għall-Avukat Robert Aquilina u mhux għall-mexxej Laburista Roberta Bela. Iżda fil-kummenti taħt il-filmat juru illi l-poplu Malti wawċi ma hemmx kelma waħda milli lissen Dalli fil-post tiegħu. Fil-fatt ħafna rrimarkaw illi kieku dak li qal Luke Dalli fl-ispjega tiegħu kien verità kieku x-xandira ma kienx titneħħa.